F'diskors qasir ħafna li għamel il-Prim Ministru Lorenz Gunzi fil-bidu taċ-ċerimonja li matula ġiet imnedija l-libsa l-ġdida tal-Air Malta, qal li possibilment il-ħaddiema tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru se jkollhom jagħmlu aktar sagrifiċċji milli jagħmlu s'issa. I know the sacrifices they have had to make, they are making and perhaps will have continued to make. Id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru saret ftit jiem wara li l-Ministru Tonio Fenek, politikament responsabbli mill-Air Malta, f'kummenti ma' One News ma tax garanzija li mhux se jitnaqsu aktar ħaddiema minn mal-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru. U dan wara li fl-aħħar xhur l-Air Malta diġà naqset mijiet ta' ħaddiema bħala parti mill-pjan ta' ristrutturar. Dan minkejja li qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali Lorenz Gunzi personalment kien assigura lil kull ħaddiem permezz ta' ittra li l-impjieg tagħhom fl-Air Malta kien garantit bih bħala Prim Ministru. Waqt iċ-ċerimonja ta' tnedija tal-identità l-ġdida tal-Air Malta, b'libsa ġdida, kuluri ġodda bit-tema Flying the Pride of Malta, intwera filmat ta' 10 minuti dwar l-istorja tal-Air Malta. F'dan il-filmat iżda ma jissemma xejn dwar ix-xiri tal-ajruplani RJs li telfu lill-Air Malta 68 miljun euro. Ir-rebranding tal-Air Malta ġie jiswa kważi 2 miljun euro u skont il-kap eżekuttiv tal-Air Malta Peter Davis kien inkluż fil-pjan ta' ristrutturar għall-Air Malta. Id-deċiżjoni li l-management imur għal rebranding tal-Air Malta f'nofs proċess ta' ristrutturar kienet fil-mira ta' kritika fil-jiem li għaddew. Peter Davis jgħid iżda li l-kumpanija se tibqa' għaddejja. I'd like to think that we can win over their hearts and minds as we move forward. Fil-jiem li għaddew l-Air Malta rrapportat telf ta' 30 miljun euro u għed ikun stmat li tibda tagħmel profitt fl-2015. Preżenti għat-tnedija tal-libsa l-ġdida tal-Air Malta kien hemm ukoll Richard Kakija Caruana li fi żmien meta ttieħdet id-deċiżjoni li jixtraw l-RJs kien direttur fuq il-bord tal-Air Malta. Kakija Caruana appoġġa fuq l-istess mejda fejn kien hemm il-Prim Ministru Lorenz Gunzi.